Felu is-sentejn ta' Roberta Bela fit-tmun tal-pajjiż, il-programm ta' b'xed jgħidu iddiskuta ma' diversi opinjonisti il-ħidma u r-riformi li saru matul dawn is-sentejn taħt it-tmexxija ta' Dr. Bela. L-analista finanzjarju Steve Ellul irrimarka l-akbar ċertifikat ta' Roberta Bela ħoloq ix-xogħol waqt pandemija. Illum għandna 450 ruħ jirreġistraw għax-xogħol anqas milli kellna fl-2019 qabel il-pandemija. Meta kellna boom. Imma jien mhux hekk biss ngħid, jekk tħares imbagħad lejn in-nies li jaħdmu taħt matul din l-amministrazzjoni ta' Roberta Bela għandna illum sentejn wara kważi sentejn wara l-ewwel każ ta' pandemija f'Malta. 12,000 ruħ jaħdmu aktar milli kellna fl-2019. Jeremy Camilleri irrikonoxxa ħidmet il-Prim Ministru Malti favur il-ġustizzja u l-governanza. Is-sinjali li ta' Roberta Bela mill-ewwel kienu ċarissimi ġifieri. Ġifieri qed nara Roberta Bela li għandu tolleranza zero għal kull fejn ikun hemm element ta' dubju. U l-istess bħala pajjiż kulturalment maħniex imdorrin narawha. U m'iniex qed ngħid inqabbel il-passat għax jien anzjan biex bil-forsi nfaħħar il-gvern tal-lum, għax kif qed ngħid stess kien hemm noqqasijiet li jagħmlu għal ibsa ħafna biex niddefendu reputazzjoni ta' pajjiżna. Però mill-banda l-oħra, meta inti tara x'kien jiġri fil-passat. Pereżempju jiena qatt ma niftakar f'ħajti li jirriżenja xi ħadd li jagħmel xi ħaġa ħażina. Il-perit u l-avukat Robert Musumeci semma 3 kwalitajiet li għandu il-mexxej Roberta Bela. Roberta Bela huwa bniedem deċiżiv, Roberta Bela ma beżax ibiddel, u allura Roberta Bela huwa riformist. U fl-aħħar nett naħseb li Roberta Bela ġab l-istabilità f'dan il-pajjiż. Imbagħad JP Fabri u Stefan Kutajel semmew l-oqsma tal-ambjent u dak soċjali li f'sentejn Roberta Bela ukoll ħalla marka. Ta' strateġiji li ġew imħejja u l-lonċjati biex bażikament din li qed tissejjaħ l-ekonomija l-ħadra, l-green economy, ta' bilħaq tibda tkun motur ekonomiku. Jekk inħarsu lejn l-inċentivi lill gvernijiet fil-budget, definitivament kienu inċentivi li jgħinu lill-ambjent kif ukoll jarġgħu jpoġġu l-ambjent fiċ-ċentru tal-mudell ekonomiku tal-iżvilupp tal-pajjiż. L-ewwel deċiżjoni li ħa f'dan is-sens kien bla dubju li dan il-portfoll jiġi elevat għal ministeru. Ġifieri dan kien diġà passaq li kuraġġuż. Imbagħad kompla jżid l-investiment. Ġifieri ġejna f'sitwazzjoni fejn għall-ewwel darba f'ħafna snin rajna l-awtorità tad-djar kellha l-mezzi u kellha l-għodda biex taħdem.